Il-konsulenta fuq kura paljattiva ta' tfal Dr. Hermione Andrejevic bħalissa qed taħdem flimkien mal-Ministeru tas-Saħħa fuq kura paljattiva fokata biss fuq it-tfal li mistennija toħroġ is-sena d-dieħla. Wara li l-Gvern vara strateġija l-kura paljattiva l-adulti li wkoll tinkludi l-tfal, inħass il-bżonn li titfassal strateġija fokata biss fuq it-tfal, jiġifieri fl-etajiet mit-twelid sa 16-il sena. Dr. Andrejevic spjegat li bħalissa hawn 500 tifel u tifla f'kura paljattiva, iżda li din ma tfissirx li dawn se jmutu, iżda li l-mart li jkollhom ikun ta' teddida għal ħajjithom. Il-kura paljattiva mhijiex sinonima mal-terminal care, mal-kura ta' xi ħadd li jkun ħajmut. Tinkludi daw it-tfal, ovvjament aħna nieħdu ssieb daw it-tfal li jkunu ħajmutu. However, mhuwiex biss għal dawk it-tfal, ħafna minnhom infatti ħafna tfal bil-kanser ma jmutux u xorta jkollhom bżonn is-support tagħna. Il-konsulenta spjegat li l-maġġoranza ta' tfal li jkunu qed jingħataw il-kura paljattiva mhumiex tfal bil-kanċer, iżda il-maġġoranza jkunu tfal bi problemi neuroloġiċi, imbagħad ikun hemm tfal b'komplikazzjonijiet oħra fil-qalb. Qalet li filwaqt li tfal morda bil-kanċer jikkwantifikaw għal bejn 4 u 6% dawk bi problemi neuroloġiċi huma 40%. Qalet ukoll li l-maġġoranza ta' tfal bil-kanċer ifiequ. L-iżjed tfal li nieħdu ħsieb aħna huma tfal bil-problemi neuroloġiċi. Dawn ikunu tfal b'cerebral palsy, tfal b'neurometabolic disease, neuroencephalopathies, ħafna problemi neuroloġiċi. Ukoll hemm ħafna tfal taħt is-sena. Dik hija xi ħaġa li rridu niftakru. It-tfal taħt is-sena li żiet li jkollna tfal li jmutu speċjalment li jkunu taħt is-sena. Television Malta staqsa x'effett se jkollha l-istrateġija fil-kura paljattiva ta' tfal għat-tfal u għall-familji. Nieħdu ssiebhom fejn iridu huma. Ħafna minnhom id-dar ikunu u l-iskola xi kultant. Allura aħna morru fid-djar u hekk kont bdejt jien, bdejt bħala outreach imur id-dar nżurhom fid-dar. X'tallimt, naħseb tallimt nikkomunika ħafna, hija importanti ħafna l-inkomunikazzjoni. Il-konsulenta qalet li l-mira hi li l-familji bit-tfal taħt kura paljattiva jkollhom servizz ta' għajnuna bit-telefon 24 siegħa kuljum u servizz ta' WhatsApp biex ikun x'ħin ikun it-tfal pazjenti u l-familji ikollhom kull forma ta' għajnuna u serħan il-moħħ.